F'dil katekesi tiegħi se nkompli nirrifletti hekk dwar dak li kont qed inkellimkom il-ġimgħa li għaddiet. Qed inkellimkom dwar hekk il-bżonn li aħna nitolbu lil Ġesu u nitalmu kif nitolbu anke kif tgħidilna il-kelma tal-Alla u kont qed nispjega kif dan li qed nitkellem minnu nitolbu l-Ġesu huwa propju dak li rid jagħmel in-nisrani bil-maqlub tal-bniedem illi mhux nisrani fis-sens. Ħafna drabi min mhux nisrani quddiem iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħu jinkwieta jefhem jaqta' qalbu. Minnu nisrani suppost hemm differenza fil-ħajja tiegħu. U d-differenza hija propju kont qed ngħidilkom fl-aħħar katekesi dak li jgħidilna San Pawl sabiex f'kollox tħabbtu raskom b'xejn imma fit-talb tagħkom itolbu l-Alla xi jkollkom bżonn u żżu ħajr. Kelma forsi qawwija għax aħna xi drabi ma nafux ma ninkwetawx, ma l-kelma tal-Alla tgħidilna tħabbtu raskom b'xejn. Minflok itolbu. In-nisrani ma jintilx fl-inkwiet ma jitlob. Imbagħad l-aħħar darba komplejt nara magħkom ukoll huwa għaliex għandna nitolbu lill-Alla jekk jaf kollox. Jekk Alla diġà jaf kollox għalfejn aħna jridu nitolbu. U spjegajtilkom kif aħna ma nitolbux lill-Alla biex ninfurmawh bil-bżonnijiet tagħna xi huwa jaf. Imma qedtilkom li aħna nitolbu lill-Alla xi huwa għażel li jaħdem magħna f'kull ma jagħmel. Nitolbu l-Alla biex aħna nagħmlu rida tiegħu, nitolbu l-Alla biex inkunu konxi li aħna ndependu minnu. U nitolbu għaliex it-talb mhuwiex il-kawża ta' dak li Alla jagħtina. Alla jagħtina biex għax nitolbu ma' xoħanin. Imma fit-talb huwa l-kundizzjoni li fiha aħna nilqgħu dak li Alla diġà jrid jagħtina. Dak kienu il-punti tal-aħħar katekesi fuq dan is-suġġett. Illum sejri nifukaw dwar il-kelma tal-Alla kif tgħidilna li aħna nitolbu. U specifikament qed nirriferi meta nitolbu l-mulej għal xi grazzi u affarijiet bħal dawn, l-għajnuna tiegħu etc. L-ewwel ħaġa li nsibu fil-kelma se naraw tliet affarijiet. L-ewwel ħaġa hija li nitolbu f'isem Ġesu, it-tieni ħaġa li nitolbu bil-fidi u t-tielet ħaġa li nitolbu bil-perseveranza. Mela nitolbu f'isem Ġesu, nitolbu bil-fidi, nitolbu bil-perseveranza. Ftakruhom it-talb tagħna meta nitolbu l-għajnuna tagħna xi ħaġa irid ikollu dawn it-tliet karatteristiċi. Titlob f'isem Ġesu, titlob bil-fidi u titlob b'mod perseveranti. Ħa naraw waħda waħda. L-ewwel ħaġa li nitolbu f'isem Ġesu. Dina minn fejn ġiet. Huwa Ġesu nnifsu eżistijej li jagħtina din il-kelma. Meta fil-Vanġelu skont San Ġwan, kapitlu 14, minn vrus 13 sa 14 jgħidilnek. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha biex il-Missier ikun glorifikat permezz ta' Ibnu. Iva jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Mela Ġesu innifsu qed jgħidilna li aħna rridu nitolbu lill-Alla l-Missier f'ismu. Issa xi tfisser f'isem Ġesu? F'isem Ġesu eżistijej ċertament ma tfissirx illi nagħmlu xi abrakadabra fejn naf jien, nagħmel talba u fl-aħħar ngħidlu f'isem Ġesu Kristu, no? Mhijiex isu f'isem Ġesu xi magic wand, xi ħaġa maġika, le. F'isem Ġesu mhijiex xi formula maġika. Imma li titlob f'isem Ġesu hija li titlob faqda intima ta' relazzjoni ma' Kristu. Jiġifieri li t-talb tiegħek ikun ħireġ minn intimità mal-mulej. U xi tfisser allura titlob f'isem Ġesu f'dan il-kuntest ta' relazzjoni qed nispjega. L-ewwel ħaġa huwa li taraf lill-Alla b'missierek. Tinsewx li aħna li nsiru dixxipli tal-mulej Ġesu ifisser li naċċettaw il-paternità tal-Missier fil-ħajja tagħna. Li inti taraf il-Alla b'Missier. Issimgħu żewġ affarijiet li jgħidilna Ġesu. F'San Mattew kapitlu 7 minn vers 8 sa 11 jgħidilnek. Minu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejrja tiħġebla, jew jekk jitolbu ħuta serja tiħserb. Jekk intom niżżina bħalkom tafu tagħtu lulidkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smewwiet jaġi ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Kemm aktar missierkom li hu fis-smewwiet
jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Mela fit-talb tagħna irridu narfu lil Alla bħala missierna. L-ewwel ħaġa li titlob f'isem Ġesu ifisser li tirrikonoxxi lil Alla missierek. Allura anke l-viżjoni ta' Alla. Xi drabi isna Steve min hekk ikollu isu l-mentalità li isek ma nafx trid tagħmel biex Alla forsi jisimek. Li titlob f'isem Ġesu jfisser li Alla huwa missier. U li Alla huwa missier u x'inhu l-eżodu tat-talb tiegħek? U x'inhu l-mod kif Alla jwieġeb? It-tweġiba tiegħu hija dejjem ta' missier. ċoħe dejjem tweġiba li ħirġa mill-imħabba. Hija dejjem tweġiba li ħirġa minn dal-missier li jaf perfettament x'inhu tajjeb għalina. It-tieni ħaġa xi tfisser li titlob f'isem Ġesu hija allura li tara lilek innifsek bħala iben jew bint. Jekk Alla huwa missier, li inti titlob f'isem Kristu huwa li tmur quddiem Alla bħala ibnu, bħala bintu. Ismaw il-kelma tal-eżistijaj. San Pawl fl-ittra tiegħu ir-Rumani, kapitlu 8, minn verus 14 sa 16 x'jgħidilna. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma wlied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom wlied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba missier. Dan l-Ispirtu jixed flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Fl-ittra l-Galatin kapitlu 4 vers 6 San Pawl kompli jgħid: U għax intom wlied Alla bat l-Ispirtu ta' Ibnu jgħid f'qalbkom Abba missier. Mela, it-tieni punt li titlob f'isem Ġesu huwa li inti tkun immexxi mill-Ispirtu Santu bħala iben u tħalli l-Ispirtu Qaddis jitlob ġewwa fik. Imexxik huwa f'di relazzjoni li jint ħatmur quddiem il-mulej bħala iben. Mela, jekk meta qed nitolbu l-Alla l-ewwel ħaġa f'isem Ġesu narfuh bħala l-missier, mela ma niddubitawx it-tjubija ta' Alla f'dak li jrid jagħmel magħna. It-tieni ħaġa huwa li nilqgħu kollox bħala wlied u li jkollna relazzjoni mal-missier bħala wlied, wlied li jħobbuh, wlied li jafdawh, mhux wlied li jiddubitawh, wlied li mhumiex ċerti minnu, wlied mimlija dubju. Ma il-karatteristika sabiħa tal-wlied hija it-telqa li jkollhom f'idej il-ġenituri ma speċjali tfal sar. Kif jafdaw il-ġenituri tagħhom b'mod mingħajr ma jiddettawlhom huma x'jagħmlu għax jaħsbu li jafu aktar minnhom. Din hija t-tieni karatteristika xiġifieri titlob f'isem Ġesu. Titlob bħala iben, titlob bħala bint. It-tielet karatteristika xiġifieri titlob f'isem Ġesu huwa illi tfittex għal dak li qed titlob il-missier xi jrid minnek, ir-rida tiegħu. Mela titlob f'isem Ġesu mhux tgħidlu mulej fejjaqni u dan nitolbulek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Nqulu le, imma jell nfittex anke rida tal-missier għal dak li jien qed nitlob. Isimgħu San Mark Ġesu x'jitlob fuq il-passjoni fuq is-salib, chapter 14 verse 36. Abba missier, kollox jista' jkun għalik. Biet minni dan il-kalċi, ista mhux li rrid jien imma li trid int. Hija talba ta' Ġesu fil-Ġetsemani, indirizzata lil missier. Allura Ġesu jitloba fl-ispirtu tal-fatt li huwa iben u Ġesu bħala iben li qed jitlob il-missier. Kif qed jitlob? L-ewwel qed jippreżenta x-xewqa tiegħu ta' iben biet minni dal-kalċi. Imma mbagħad qed jirrikonoxxi s-sovranità tal-missier f'ħajtu jgħidli mhux li rrid jien imma li trid int. U din hija verament talba sabiħa, mudell ta' kif aħna għandna nitolbu f'isem Ġesu. Induru lejn il-missier Abba hekk qed jitolbu. Qed jurih x'inhi x-xewqa tiegħu, mulej jiena nixtieq li ssib li xogħol, jiena nixtieq li nibda id-dar, jiena nixtieq li nfieq. Imma mhux li rrid jien, imma li trid int. Taraw għat-talba tal-iben kif hija. Meta nitolbu f'isem Ġesu nifittxu
dak li l-Missier irid minna. San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 vers 22 jgħidilna hekk. U kull ma titolbu naqilawh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li joġob lilu. Naqilaw dak li qed nitolbu biex nagħmlu dak li joġob lilu, biex nagħmlu rida Alla. F'kull grazzja li aħna nitolbu minn Alla irridu nfittxu rida tiegħu x'inhi eżisti. L-istess San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 5 minn vrus 14-15 jgħidilna hekk. Din il-fiduċja sħiħa li għandna fih li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rida tiegħu u jismana. U la darba nafu li hu jismana f'dak li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. Wow! X'kelma qawwija eżisti. Nerġa' naqralkom. Din il-fiduċja sħiħa li għandna fih li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rida tiegħu u jismana. U la darba nafu li hu jismana f'dak li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. X'assigurazzjoni qawwija ta' din il-kelma li jekk aħna nitolbu skont ir-rieda tiegħu, konvinti li dak li qed nitolbu se nilqgħu. Diġà huwa tagħna saħansitra. Imma jagħmilha ċara din il-fiduċja sħiħa, San Ġwan jgħidilna il-fiduċja sħiħa li għandna fih li kull ma nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu. U sta minn hawnhekk eżistijej toħroġ l-importanza li aħna nkunu nafu l-Bibja, il-kelma Alla. Għax inti biex titlob xi ħaġa skont ir-rida Alla, ir-rida Alla mhux kif tipprinċipja int jew jien. Imma l-ewwel ħaġa rida Alla hija dak li hu Alla nnifsu rina fil-kelma tiegħu. Ħafna drabi aħna ma nafux nitolbu eżattament kif imiss għax ma nafux il-kelma, il-Bibja. Fiha hemmhekk ħansibu rida Alla ħanidu hekk b'mod ġenerali għall-bniedem, imma rridu kun nafuha. Imbagħad biex insiru nafu rida Alla b'mod partikolari għalina hemmhekk għandna bżonn id-discerniment tal-Ispiritu Santu. Għalhekk in-nisrani għandu bżonn il-kelma u l-Ispiritu fil-mixja tat-talb tiegħu. San Pawl fl-Romani kapitlu 5 vers 26 jgħidilna aħna ma nafux nitolbu kif imiss, imma l-Ispiritu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u jinterċedi għalina bit-tnejjed li ma jiftehimx. L-Ispiritu Santu jinterċedi għalina u iktar tard San Pawl jgħid l-Ispiritu jitlob skont il-moħħ ta' Alla, ġifieri skont ir-rieda ta' Alla. Mela aħna eżistijej fi xi rida Alla ċara fil-kelma Alla nitolbu bil-kelma Alla. Meta hemm xi ħaġa li għadna din infittxu l-mulej xirid minnha, m'hemm xejn nisbaħ li nitolbu l-Ispiritu Santu. Idawwalna jitlob fina huwa. Però tinsewx din iċ-ċertezza li kull ma nitolbu skont ir-rida tiegħu diġà huwa taħna. X'konvinzjoni San Ġwan kellu eżisti. Ġesu nnifsu fil-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 6 vers 33 jgħidilna mela ffittxu l-ewwel is-saltna Alla u l-ġustizzja tiegħu u dan jingħatalkom ukoll. Ara darb'oħra Ġesu qed jgħidilna biex meta aħna qegħdin nitolbu xi ħaġa l-ewwel nfittxu is-saltna Alla xi jrid. Il-bqija jingħatalna. Issa din eżisti ħafna importanti biex nitolbu f'isem Ġesu. Aħna verament f'qalbna l-iktar ħaġa importanti hija rida Alla. Jew il-pjanijiet tagħna, tajbin kemm huma tajbin. Aħna lesti li nċedu l-pjanijiet tagħna biex iseħħ il-pjan Alla. Lesti li nagħmlu fil-verità dak li Alla jrid minna dwar dak li qed nitolbuh, jew rridu li Alla jagħmel dak li aħna rridu. Dawn huma mistoqsijiet li jridu jmexxuna fil-mixja tagħna eżistijej. Ir-raba ħaġa illi allura u diġà għamilt taċċena liha fli nitolbu f'isem Ġesu xi jfisser hija li t-talb tagħna jkun imqanqal mill-Ispiritu Santu. Nirreferikom għal dak li għadni kif kwotajt l-ittra r-Rumani kapitlu 8 minn vrus 26 sa 27. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna nqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjed li ma jistax jitfisser bil-kliem. Biex nitolbu f'isem Ġesu eżistijej, irdu nkunu
faqda f'sintonija imqallin imnebħa immexxija mill-Ispirtu ta' Ġesu, l-Ispirtu Santu li aħna rċevejnieh il-kol kemm aħna fil-magħmudija. Li titlob f'isem Ġesu huwa li titlob imqanqal u faqda mal-Ispirtu ta' Alla. Għaliex l-Ispirtu Santu huwa dak li ħajwassalna kompletament għal Ġesu u dak li Ġesu jrid minna. U allura kif diġà għedt, meta ma nafux kif ħa nitolbu l-Ispirtu Santu jiena. U l-aħħar ħaġa, il-ħames ħaġa ta' xi tfisser titlob f'isem Ġesu, huwa li titlob faqda mal-komunità ta' Ġesu li hija l-Knisja. Ġesu f'San Mattew kapitlu 18 vrus 19-20 jgħidilnek: Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, tnejn minnkom, isimgħu x'qed fuq l-art, jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa. Missierkom li hu fis-smawiet jagħtilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi, hemm ikun hemm f'nofshom. Ġesu qed jagħmilha ċara, jekk aħna rridu nitolbu xi grazza l-Alla, ejjew ninaqdu flimkien nitolbuha. Ejjew ninaqdu flimkien nitolbuha, mhuwiex waħdek, sib xi ħadd jgħidlu ejjew naqblu tnejn li aħna fuq din l-art u naħallu l-missier tagħna jismana fis-sema. Din hija l-qawwa żistiet ta' prayer groups li jitolbu flimkien, komunitajiet, nies li jinġabru jitolbu rużarju bl-istess intenzjoni. Hemmhekk hemm qawwa kbira żistiej. Għaliex Ġesu irridna maqudin bejnietna u jurina din il-qawwa tal-għaqda li għandha fuq il-qalb tal-Alla. Għaqda li toħroġ mill-istess preżenza ta' Ġesu f'nofsna meta aħna ninġabru flimkien. Ma Ġesu għamilha din il-weda. Irridu nitolbu kif qalilna huwa mhux kif nipprinċipja moħħna. Jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien jitolbu xi ħaġa, missierkom li hu fis-smawiet jagħtilhom. Inħeġġek ħafna hekk dak kollu li hemm bżonn titlob għalih titlobx għalih waħdek. Ma sibel xi ħadd li jaqbel miegħek f'din it-talba. Tant hija kbira hekk id-laqda. Ġesu jgħidilna wkoll li meta aħna nitolbu flimkien nirnoqdu attenti li m'hemm xejn xifridna minn ma' xulxin. F'San Mark chapter 11 verse 25 jgħidilna u meta tkunu waqfin titolbu, mela fil-plural, meta tkunu qegħdin waqfin titolbu flimkien. Jekk ikolkom xi ħaġa kontra xi ħadd ieħor aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Ġesu hawn qed jagħmilha ċara, jekk aħna rridu maqudin nitolbu il-missier b'xi grazzja, nitolbu l-Ispirtu Santu, nitolbu fejqan, nitolbu anything. Irrid tkellem il-maħfra bejnietna. Fejn m'hemmx il-maħfra sistijej, fejn qed hemm id-dnub, fejn hemm il-firdiet, fejn hemm il-mibeda, nimblukkaw il-grazzja tal-Alla milli taħdem. Għalhekk Ġesu għamilha ċara hawnhekk. Mela ftakru, l-ewwel mod li qegħdin naraw min nitolbu l-missier huwa f'isem Ġesu. U li titlob f'isem Ġesu jfisser 5 affarijiet. 1. Li taraf l-Alla bħala missier. 2. Li taraf lilek bħala ben. 3. Li fit-talb tfittex ir-rieda tal-Alla lik. 4. Li tkun imqanqal u mexxi mill-Ispirtu Santu fit-talb. 5. Li titlob faqda mal-komunità tal-Knisja, maqda mal-insara. Imbagħad it-tieni karatteristika li aħna nsibu ta' kif nitolbu għal grazzi eċetera fil-Vanġelu fil-Bibbja hija li nitolbu bil-fidi. Bil-fidi. Ġesu f'San Mattew kapitlu 21 vers 22 jgħidilna u kull ma titolbu ta' ilawh jekk ikolkom il-fidi. Ġesu ma jgħidx kull ma titolbu ta' ilawh ma tkompli jekk ikolkom il-fidi. F'San Mark 11:24 jgħidilna għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġaqlaqtuh u jingħatalkom. Emnu li tkunu ġaqlaqtuh u jingħatalkom. San Ġagmu chapter 1 minn vers 6 sa vers 7. Mela ħaj jitlob bil-fidi bla ma jitħasseb xejn. Għax min jitħasseb ikun jiġbaħ lil mowġ tal-baħar imqanqal u mqalleb bir-riħ. Bniedem bħal dan m'għandux jistenna li se jaqla xi ħaġa mingħand il-mulej. Smajtu għad il-kelma qawwija. Minn San Ġagbu, ħanerġa' naqra. Mela ħaj jitlob bil-fidi bla ma jitħasseb xejn, għax min jitħasseb ikun jiġbaħ lil mewġ tal-baħar imqanqal u mqalleb bir-riħ.
Bniedem bħal dan mandu jistenna li se jaqla xi ħaġa mingħand Alla. M'għandux jistenna li ħajaqla xi ħaġa mingħand Alla. Fejn m'hemmx il-fidi? Qawwija. Għaliex eżisti? Għaliex ir-relazzjoni tagħna mhijiex maġika. Mhijiex maġika. Ir-relazzjoni tal-mulej kif jgħid San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu, aħna ma ngħixux bil-viżjoni, aħna ngħixu bil-fidi. Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla hija relazzjoni mibnija fuq il-fidi. Issa din il-fidi minn fejn ġibuha? Din il-fidi ma xiġix għax jiena filgħodu u jiena ngħid ara jiena nemmen il-mulej se jagħmel miraklu mielu. Jiena nemmen hekk taqbad minn moħħok temmel li trid, le. San Pawl fil-littra lir-Rumani kapitlu 10 vers 17 jgħidilna l-fidi tiġi mis-smigħ u mis-smigħ tax-xandir tal-kelma ta' Kristu. Il-fidi ma tiġix minn dak li inti trid temmen, dak li inti tixtieq temmen, inkella dik tiġi fidi psikoloġika. Imma l-fidi tiġi minn dak li l-kelma Alla taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu qed nebħek. Il-fidi tiġi mill-kelma. Il-mulej tik il-kelma tiegħu, il-metik il-konvinzjoni. Allura tista' titlob ċerta konvinzjoni. Imma ma tiġix mill-moħħ tagħna. Din il-fidi eżistijaj tiġi minn din il-kelma Alla li aħna nżommuha f'qalbna f'rott ta' relazzjoni intima mal-mulej. Mhux li nżommu l-kelma laqas Alla f'moħħna u f'qalbna u nimnuha b'mod superstitjuż, għax hekk nemmen il-Bibja u daqshekk, imma li qiegħda f'relazzjoni mal-mulej. Ġesu nnifsu f'San Ġwan chapter 15 verse 7 jgħidilna jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom itolbu kull ma tridu jingħatakom. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom itolbu kull ma tridu u jingħatakom. Imma minn dik li hija kbira tibqgħu fija ċemm din l-intimità. Il-fidi hija frott ta' relazzjoni intima ma' Alla, mhix xi ħaġa fl-ajru eżistijaj. U t-tielet kwalità li nsibu li l-kelma Alla teġiġna billi meta nitolbu għal xi grazzi li tkun huwa il-perseveranza fit-talb. Ġesu f'San Mattew chapter 7 verse 7 jgħidilna itolbu jingħatalkom, fittxu ssibu, ħabtu jiftħulkom, għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib, min ħabbat jiftħulu. Titlob, tfittex, tħabbat. Din il-perseveranza mhux li grazzja anything titloba ta' darba. Imma li tibqa' titlob. Għanna nitalmu kif ikunu perseveranti fit-talb eżistijaj. San Pawl fil-ittra tiegħu it-Tessalonkina u l-waħda, chapter 5 verse 17, jgħidilna itolbu bla qiegħda, itolbu bla waqfien. Fl-ittra tiegħu l-Efesin, chapter 6 verse 18 jgħidilna itolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talb f'kull ħtieġa, isru fih bla ma tieqfu u itolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Araw, San Pawl hawnhekk meta jitkellem dwar li nitolbu anke l-ħtiġijiet tal-insara kollha l-qaddisin kollha. Medinna itolbu b'kull xorta ta' talb, itolbu f'kull ħtieġa isru fih bla ma tieqfu. Huwa talb inċessanti, talb li ma jaqatax. Eżistijaj. Min hawnhekk il-Knisja hekk diverġin sara hemm din l-idea tan-novena li ġejja mid-9 tim l-apostli għamlu jitolbu fiċ-ċenaklu. Imma il-persistenza, il-konsistenza għaliex fil-perseveranza fit-talb, il-qalb tagħna titbiddel biex tilqa' dak li Alla jrid jagħtina. Anke jekk dak li aħna qegħdin nitolbu l-mulej ma tinnix eżattament kif qed nitolbu aħna. Anke jekk ma jagħtinix eżattament dak kif qed nitolbu aħna, ma l-fatt li nitolbu li nipperseveraw, il-mulej jibdel il-qlub tagħna biex nilqgħu dak li hu jaf li hu l-aħjar irid jagħtina. Imma tkonna il-perseveranza Alla. Mhux inqattaw il-karti wara ftit minuti sigħat jew jiem ġranet. Eżistijaj, hekk jalla aħna verament nkunu nsara nagħlaq kif bdejt li mhux ningħataw għall-inkwiet. Imma li nitolbu. Li f'kull diffikultà, f'kull bżonn, f'kull ħtieġa, mhux l-inkwiet jaħkimna, ma l-fiduċja f'Alla trid taħkimna. Mhix faċli umanament tafux, imma bl-Ispirtu Santu fina hu possibbli. U t-talb li rridu nagħmlu b'fiduċja lill-Alla kif rajna llum li tkun talb f'isem Ġesu, talb fil-fidi u talb perseveranti.